Minkejja li dan il-gvern mhuwiex perfett, b'impenn irnexxielu jbiddel id-direzzjoni ta' pajjiżna. Tant li f'sentejn irnexxielu jikseb lura dak li telef fl-aħħar 5 snin tal-amministrazzjoni preċedenti. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista fuq One Radio. Joseph Muscat kellem dwar il-qagħda finanzjarja ta' pajjiżna u fakkar kif fl-aħħar 5 xhur il-gvern irnexxielu jnaqqas id-dejn b'45 miljun euro kull xahar. Dan mingħajr żieda fit-taxxi. Fil-fatt it-taxxa l-income tax naqqasnija issa għal 25% l-ola rata. Naqqasna wkoll it-taxxa fil-verità bħala fatt fuq min jaħdem part-time, min huwa self-employed ukoll. Dwar ir-roħs fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma li ma roħs qed jirriżulta fi 80 miljun euro lura fl-ekonomija Maltija, Joseph Muscat saħaq kif grazzi għal pjan serju il-familji u n-negozji issa jinsabu moħħhom mistrieħ li dawn se jibqgħu baxxi. Huwa ċar li l-kontijiet mhux ħajerġgħu jolew. Jiġifieri ċara għalina ċara u tonda li l-kontijiet ħajibqgħu f'dan il-livell, ħajibqgħu irħas għal kull sena li jibqa' ikun hemm dan il-gvern. Il-Prim Ministru tkellem dwar in-naħa t'isfel ta' Malta u kif diversi proġetti li fi kliemu jiġdu lin-nofsinhar ta' Malta mhux minsi minn dan il-gvern. Joseph Muscat irrefera wkoll għall-iskandlu tax-xogħlijiet li saru għal voti fawdex qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. U għasosna kif wara s-silenzju tal-ġimgħa mqassam, Simon Busuttil għandu ħafna għal xi wieġeb. Jekk Simon Busuttil ma jitkellimx dwar il-kwistjoni and he comes clean, jkun ċar li hu ma jistax jieħu azzjoni għaliex fil-verità la qed jagħti lil Giovanna De Bono, la qed jagħti lil Chris Said, naħseb Simon Busuttil qed jagħti lilu nnifsu. Il-Prim Ministru temba appell biex min għadu ma ġabarx il-vot jagħmel dan sa nhar il-ħamis li ġej u min għandu diffikultà għandu jikkuntatti ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. U ħeġġeġ lil kulħadd biex għal darb'oħra terġa' tinkiteb l-istorja u dak Laburista ikun l-ewwel gvern fl-istorja riċenti li jirbaħ l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali.